Prosit tassew dik il-kanzunetta ħelwa Renato flimkien ma' Joe D'Amicoli. Insalmulek. Apostrophe. I've paid my dues, time after time. I've done my sentence but committed no crime. I needed a lawyer and I called who? Luċana Busuttil. Jiena colorblind, il-kullur ma narfux. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Jek nabasa aktar nasal qabel il-ħin. Tara subajda, waqqaf lil-kullis. Sumsew jek joġbok, sumsew għabris. Għanna jisema, rridu niprofaw ta' kantanta Maltija. Għarta milix, ha? Għatma smajt bija. Le, għajja, prova. Tibdu li saqajja. Le. Smajt bija. Prova. Daw fejn irnaxxilek iġġibu. Dik kompetizzjoni. Malta l-ħennina, xurtina ħazina. Malta l-ħennina, l-ħubza u s-sardina. Malta l-ħennina, xurtina ħazina. Bla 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 Għajdu xaħġa intom, iskom ċassi. Għajdu, il-madoffi rej kif ħattilna rasna kem saddum tredden. Inselmu t-telespettaturi tagħna u nistidnukom għal programm ieħor kull qalb trid oħra fejn ta' kull ġimgħa nlaqgħu ġuvni u tfajla flimkien biskop ta' żwieġ. Nirċevejna il-kompjuter għażlet tnejn, jiġifieri ta' Luċano Busuttil u Claire Fabri. Ħannaraw x'għandhom xi jgħidulna jien nisimgħu flimkien. Kem tafu tiċċajtaw, intom flittra li battuli għattuli li set laqqawni ma debi xerri. Jina lek ġejt li bespulit u biċċof, xtaħseb. Għadma jintem. Radio Bibla. Itzaw xie ċemplu bġiħ kamen. Radio Bibla. Għajna jgħala kif Kapparu. Sar mil-ħol li ħlomna flimkien. Għar kif kollox jimbidel ma' żmien.